Gianni. U jiena Kej. U llum ħanibdew rokna ġdida. Il-rokna tal-qari. Tħobbu taqraw ilkom? Iva. Mela poġġu bil-qiegħda. Ħalli nibdew u naraw il-ktieb tal-lum. In kollaborazzjoni mal-Merlin Library ħajkonna numru ta' kodba. U llum l-ewwel ktieb huwa Għaliex inħobb il-Pets ta' Trace Moroney, adattata għal Malti minn Charles Asher. Nibdew. Il-pets tiegħi kollha nħobbhom. L-akbar li nħobb hija l-kelba tiegħi Poppy. Nieħu gost inħares lejn għajnejha ħelwin u jleqqu u nikgusta nara tferfer demba żgħir u ħelu. U nieħu gost ukoll meta tilaqli wiċċi biex turini kemm tħobbni. Inqatta ħafna ħin ma' Poppy. Dawn huma xi wħud mill-affarijiet li nħobbu nagħmlu flimkien. Nilagħbu bil-ballun, niklu xi ġelat, inħaffru fil-ħamrija u nimmaġinaw li sejrin għal xi avventura f'xi pajjiżi l-bogħod. Billi ddar inrabbu l-annimali, qed nitgħallem dejjem aktar kif nieħu ħsieb ta' xi ħadd ieħor. Għax ovvjament il-kelb trid tieħu ħsiebu għandu bżonn għajnuna. Li Poppy nurija kemm inħobba billi nagħtiha dak kollu li jkollha bżonn kuljum bħal Ilma fresk, ekkel tajjeb għall-klieb, sodda konda u tuna. Eżatt, ħalli jkun tista' titgezzez. Ġugarelli biex tilab, nieħodha xi passiġġata u nagħtiha ħafna attenzjoni u nqatta' ħafna ħin nilgħab magħha. U biex ħobbu jilagħbu l-klieb? Bil-ġugarelli tagħhom. Bil-ġugarelli tagħhom, eżatt. So eżempju il-blalen twadda bomlhom tkun qed tilgħab catch. Importanti li nqattaw ħin magħhom. Imma hemm xi ħwejjeġ li ma tantx nieħu gost nagħmel. Nipprova nfihhem lill-ommi kif xi żarbuna jew oħra spiċċat imgerma u nnaddaf il-ħmieġ ta' Poppy. X'iħobbu iktar jisirqu l-klieb? Żarbun. Iż-żarbun u dawk li nilbsu f'saqajna x'jgħidulhom? Il-kalzetti kemm il-darba nsibuhom f'xi toqba. Meta nieħu ħsieb il-pett tiegħi, insir naf ħafna ħwejjeġ dwar saħħitha. X'l-aħjar nagħmel biex inżommha kuntenta u ma timradx. Poppy qisha l-akbar ħabiba li għandi. Magħha nħossni kuntent u maħbub. Xi kultant meta nkun qalbi sewda u nħossni waħdi, Poppy donna tinduna u tiġi titgeddes miegħi. Meta nannaqa' miegħi nħossni ħafna ħjar. Għax il-klieb għandhom bżonn ukoll min iħobbhom. Darba fis-sena fl-iskola jkollna jum l-annimali. Din il-ġurnata speċjali nistgħu nieħdu magħna il-pet favorit tagħna. Kemm nieħdu gost. Hi xi ħaġa interessanti li naraw pets oħrajn. Daħħa x'inhu okej. Il-kelb tiegħi. Daħ min fejġi. Hello, x'ismu l-kelb tiegħek kej? Kobi. Kobi, illa kemm hu ħelu.
Jixbaħ ħafna l-pupi għaw, għandu l-istess kuluri. Hello, Kobe. Xi pezz ikunu sħan u miksijin bil-pil, bil-suf. Oħrajn ikunu kesħin u tħossom se jizolqu minn idejk. Fil-waqt l-oħrajn ikunu sufin li kważi tibża tħares lejhom. Immaġna kif huma jien kif jagħmlu. Imma jien naħseb li għandi l-aqwa u l-isbaħ pett li hawn fid-dinja kollha. Inħobbok Poppy. U hekk tfal, spiċċajna naqra flimkien l-ewwel ktieb. Nispera li ħadtu gost hawnhekk. Dan kien vera għad bravo. Intkom għandkom pezz. Għajdunna jekk dak. Kif tietu ħsiebhom? U x'isimhom ukoll. Tinsewx, din issa baqalna 7 kolbla oħra x'naqraw f'din is-serje. Jekk ħadtu gost, għamlulna subscribe u like. Ħankunu nafu li ħadtu gost. Narawkom għal program li jmiss tfal. Nħobbukom. Ciao. Naraw.